Il-kwalità tal-ħajja għalina mhijiex biss il-flus, mhijiex biss il-paga u l-pensjoni, mhix biss l-għoli tal-ħajja li trid titrażżan u hemmhekk tkellimtu qegħdin naħdmu fuqha. Mija wkoll kemm int tista' tgawdi il-ħin liberu tiegħek. Li inti jkollok ġobb li jkun biżżejjed biex tgħix diċenti. Li inti sserraħ rasek illi se tgħaddi sal-aħħar tax-xahar, mhux tinkwieta li mhux se jservik il-pensjoni jew mhux se jservik il-paga. U għalhekk meta naraw u nitkellem fuq kwalità tal-ħajja, narawha b'mod mifrux ħafna. Però s-saħħa hija pilastru ewlieni u l-ambjent huwa pilastru ewlieni ieħor. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu nħadd filgħodu fil-Qrendi hekk kif ġiet iċċelebrata festa rebbija fejn tkellem dwar diversi temi ewlenin fosthom il-pjaga tal-għoli tal-ħajja li qiegħda tikber ta' kuljum u l-iżvilupp insostenibbli li sar in-norma f'pajjiżna b'detriment għas-saħħa tal-poplu. Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni li verament tista' tibdel lil dan il-pajjiż u ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies għal kontrarju tal-Gvern ta' Roberta Bela li m'għandux interess jindirizza din il-pjaga li aktar kemm jgħaddu ġranet aktar qed tolli rasa. Bħala partit tkellimna dwar id-determinazzjoni tagħna illi fil-pjan ekonomiku u fiskali nkunu nistgħu nallokaw 40 miljun euro fond biex ikunu nistgħu ngħinu li min jimporta u jesporta f'pajjiżna. Ħalli nittekkiljaw l-għoli tal-ħajja at source. Imma wkoll tajna soluzzjonijiet oħrajn. Tkellimna fuq l-importanza li il-gvern ma jintaxxax iż-żieda li tingħata l-għoli tal-ħajja. Dwar l-iżvilupp insostenibbli l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-bniedem għandu dritt li jgħix tajjeb u jgawdi kwalità ta' ħajja tajba. Iżda fi kliemu l-kwalità f'pajjiżna qiegħda kontinwament tiġi bombardjata bl-iżvilupp bit-traffiku u minn gvern li hu maħkum mill-korruzzjoni li qiegħed jistana l-kbir u iż-żgħir qed ikompli jitaffeċ. Bernard Grech insista li Partit Nazzjonalista mmexxi minnu qiegħed jagħmel id-differenza billi jagħti vuċi lill-NGOs għaliex huma s-soluzzjoni u mhux parti mill-problema. Apparti dan Partit Nazzjonalista huwa ferm differenti minn Partit Laburista għaliex għandu viżjoni ċara li se tagħti kwalità ta' ħajja aħjar lill-poplu Malti wawċi. Għax aħna ma minniex kompromessi ma' nies partikolari, aħna maħniex qegħdin fil-but tal-iżviluppaturi, aħna maħniex qegħdin immexxu politika bbażata biss fuq tkabbir tan-numri, fuq ħafna iktar barranin f'pajjiżna, imma aħna għandna politika ekonomika illi nemnu li baxar setturi ekonomiċi ġodda li ma jagħmlux ħsara u pis fuq l-ambjent nistgħu nkomplu nżidu u nsaħħu l-ekonomija fil-waqt li nkomplu ninvestu fis-setturi ekonomiċi li bnejna aħna fil-passat li nistgħu allura noffru xogħol ta' kwalità lil ħaddiema Maltin u għawċin tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista dwar l-importanza li kull individwu għandu xejx biex jaħdem iżda jaħdem sabiex jgħix bilan li verament jgħix ħajja li tixraqlu. U għalina allura dan il-kejl mhuwiex biss kejl ta' numri kemm il-pajjiż biss jimxi l-qoddim ma kemm l-individwu wkoll jimxi l-qoddim. U f'dan is-sens irridu għalhekk naraw li jkollna aktar investiment fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna u tkellimna dwar dan mhux biss li jkollna sptar ġdid f'għawdex iva u li jkollna sptar mentali ġdid, imma għalina s-saħħa mentali mhix biss sptar ġdid li dal-gvern ilu jwiegħed u għadu ma għamilx, imma li nkunu qegħdin ukoll nagħmlu programmi, inizjattivi u għajnuniet għaliex anke żgħażagħ tagħna illum jitkellmu dwar kemm qed teffettwhom is-saħħa mentali. Desiree Grech, Net News.